Dikjarazzjonijiet tibsa mis-Sindku tal-Mosta u eks-Segretarju Parlamentari Edwin Vassallo. Dan fil-jum tal-ħadd meta l-kulħadd żvelat iktar intriċċi interni mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista. Fu Facebook huwa kiteb kif l-egoizmu jista' jwassal biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jitlef l-elezzjoni. Id-dikjarazzjoni ta' Vassallo tixet il-mument xejn tajjeb li għaddej minnu l-Partit Nazzjonalista, fejn fil-waqt li Simon Busuttil, il-kap, qed ikun ikkritikat anke fil-miftuħ, oħrajn għażlu li jagħmlu dikjarazzjonijiet favur tiegħu. Fosthom l-istess Vassallo, anke jekk kliemu jista' jkun li rifletta wkoll ikra fuq il-kap innifsu. Vassallo qal li jrid jinġibed ħabel wieħed u hawn daħħal lil-kap. Kemm il-kap u kull min hu nazzjonalist irid jaħdem biex tintrebaħ l-elezzjoni u jinsa l-interessi tiegħu innifsu. Irid jinsa min hu u x'kien. Kiteb Edwin Vassallo. Kien hawn li qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' gażin fejn kulħadd jimpurtah mill-interessi personali tiegħu. Biss fil-fema tiegħi kollox se jibqa' kif inhu. Qal Vassallo li ma tantx wera sens ta' ottimiżmu. Dan id-diskors intqal fil-jum li l-Gazzetta kulħadd żvelat il-manuvri li għaddejjin fil-Partit Nazzjonalista f'azzjonijiet differenti jiltaqgħu jiddiskutu s-sitwazzjoni. Jekk qatt kien hemm bżonn prova ta' dak li konna qed niżvelaw fl-aħħar ġimgħat u xhur, dawn il-kummenti huma xhieda ċara. U fil-waqt li hemm min qed ikun dirett, oħrajn jażlu li jibgħatu messaġġ sottili. Fosthom, b'sorpriża, għamel dan id-deputat Jason Azzopardi li jagħmel xer ta' kwotazzjoni illi tajtek. Mexxejja li ma jisimgħux se jkunu mdawra b'nies li m'għandhom xejn xi jgħidu. Oħrajn, bħal eks-teżurier tal-Partit Nazzjonalista Peter Darmanin, qed ifittex il-likes għal Simon Busuttil. Peter Darmanin qal li jekk int nazzjonalista ta' veru, għamillu like u urih. Anke Frank Psajla kellu messaġġ ta' appoġġ għall-kap meta kiteb fl-illum tal-ħadd. Dan kollu jkompli jikkonferma l-affarijiet xejn tranquilli fil-Partit Nazzjonalista. Bl-imkejjen tagħna jisostnu li issa se jsir sforz kbir biex għall-festi tal-indipendenza il-Partit Nazzjonalista jidher maqut, tant li tema magħżula hija nirnexxu l-kol flimkien. Slogan li għandu messaġġ intern iktar milli nazzjonali.